Ir-raġel li ngħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef id-dettalji dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia semma lil Kenneth Camilleri bħala l-bniedem li ċempillu. Fil-qorti Melvin Tewma ddikjar li s-suspett tiegħu u li Kenneth kif ukoll ċertu Johan Cremona intbagħtu għandu minn Keith Schembri. F'din il-laqgħa dejjem skont Tewma, Camilleri infurmah li qallu li t-tliet suspettati bl-assassinju ta' Caruana Galizia kienu se jirċievu l-bejl kif ukoll €1,000,000 kull wieħed. Iżda min hu dan Kenneth Camilleri? L-eks uffiċjal ta' servizzi sigriti ex-PC 1091 kien ġie trasferit bħala uffiċjal ta' sigurtà personali tal-Prim Ministru Joseph Muscat wara l-elezzjoni tal-2013. F'dawn l-aħħar xhur Camilleri kien impjegat fid-Direttorat tal-Infurzar ta' Transport Malta. Issa Camilleri jinsab sospiż minn dan l-impjieg. Transport Malta konfermat dan permezz ta' sqarrija hekk kif l-involviment tiegħu issemma minn Melvin Tewma. Camilleri minn Burmarrat issemma wkoll bħala wieħed mill-persuni li kienu preżenti għall-laqgħa li Neville Gaffa għamel fil-Libja. Din il-laqgħa għadha sallum imdawra minn diversi misteri fosthom x'kien ir-rwol ta' Gaffa għalfejn saret u x'ġie diskuss matula. Neville Gaffa li wara xhur ta' ħabis sar magħruf li jaħdem f'Kastilja ilu għal dawn l-aħħar jiem jidher dieħel u ħireġ bil-ħarba minn Kastilja. Inqabad ukoll minn ġurnalista ta' Times of Malta u dieħel fir-residenza ta' Keith Schembri ftit wara li dan tal-aħħar inħeles mill-arrest.